Il-Lions Club imdina Malta li ta' kull sena jiġbru flus b'risq annimali fil-bżonn, din is-sena offrew id-donazzjonijiet tagħhom lil Carers for Stray and Abandoned Felines, is-CSAF, biex din laqda jkollha oxygen chamber disponibbli għal qtates li jiġu bżonnu fis-santwarju tagħha f'Bormla. Permezz tal-oxygen chamber, il-qtates li jibgħatu minn attakki tal-ażma jew li minħabba sħana ma jkunux jistgħu jieħdu nnifsew, se jkunu jistgħu jingħataw il-kura biex jerġgħu jistabilxxu l-livell xieraq tossiġnu f'ġisimhom. Caroline Bezzina, Viċi President tal-Lions Club imdina Malta, tenniet li permezz tal-attività tal-mixja bil-klieb u donazzjonijiet oħrajn inġabret is-somma ta' madwar 1000 euro, waqt li kien hemm ukoll għajnuna minn sponsors oħrajn u bosta żgħażagħ li għenu fis-somma finali li tqarreb l-1400 euro. Fit-tnedija tal-apparat ingħad li dan hu biss parti minnu, bil-bqija se jkun qed jaslu mill-Amerika fil-ġimgħat li ġejjin. Permezz ta' dan l-apparat, l-ispejjeż għand il-veterinarju se jkunu qegħdin jonqsu. Kif spjegat l-uffiċjal għal relazzjonijiet pubbliċi tas-CSAF Joyce Sherry li f'kumment li tatna saħqet li dan l-apparat se jkun utli ħafna l-qtatis preżenti fis-santwarju. Din tifrankanna li nridu nqogħdu mmurru għand il-vet kull meta ikelna qattus li ikellu bżonn lejnuna biex jieħu nnifs. Ma tiġrix ta' spiss imma speċjalment fis-sajf ġieli with the heat they need help. But for us it's going to make a big change. It's going to make a big change. Nirringrazzjawhom ħafna.